fl-ewwel ħadd wara li reġgħet bdiet issir il-quddies fil-knejjes, bosta knejjes f'pajjiżna raw mhux biss diversi prekawzjonijiet jitlu fis-seħħ biex tiġi ċċelebrata l-quddiesa, iżda wkoll persuni ħerqana biex ikunu preżenti fiżikament għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. F'jum il-mulej wan jużar il-parroċċa ta' San Pietru fil-Ktajjen f'Birżebbuġa fejn kienu evidenti il-prekawzjonijiet pat-teħid ta' temperatura, il-ħasil tal-idejn, id-distanza soċjali bejn in-nies u distanza wkoll bejn is-siġġijiet, flimkien ma' sinjali biex jiggwidaw lill-komunità. Spikkat tbissima sinċira fuq fom bosta persuni wara li attendew għall-ewwel quddiesa wara ġimgħat isegwuha fuq it-televiżjoni minn djarhom. L-ewwel quddiesa ħafna taħassejna emozjonata, kważi kont se naqbad nikbi ngħidlek il-verità. Ġi qalbilna f'postna u mhux bħas-soltu nitilgħu qisna proċessjoni sal-artal. Dik li mifruda minn man-nies jifsaj fis-sens jintarfu inti tarf ieħor. U tqarbin kienet emotionally ħafna, li tarġa' tirċievi l-ostja kienet emotionally ħafna. Tuħu pjaċir li rġajna lura u ġo d-dar Talla, x'id-dar Talla fiha ħafna paċi u tranquillità. Ħassejtni dak li rġajt ħadd ġad-dar Talla u I was very happy. Il-kappillan tal-parroċċa ta' Birżebbuġa, il-kanonku Anton Galja Skanura, ukoll kien kuntent li wara li ttieħdu l-prekawzjonijiet meħtieġa l-Knisja reġgħet bit-tilqa lin-nies veħdana. Jiġi huma affarijiet żgħar imma li bihom qed nieħdu ħsieb is-saħħa ta' xulxin, xi ħaġa li dejjem nagħmluha fil-Knisja imma b'mod speċjali f'da żminijiet. Għalina huwa ferħ anki li nagħmlu dan is-sagrifiċċju biex ngħidu hekk sibna ħafna nies li daħlu għal dan l-impenn u l-iskop dejjem huwa li niċċelebraw flimkien u fl-istess ħin f'ambjent sigur. Il-kappillan sostna li l-kooperazzjoni ta' kulħadd f'dawn l-aħħar ġimgħat waslet għal din il-ġurnata meta kulħadd tingħaqad bħala familja. In-nies dejjem jikkoperaw magħna ħaġa sabiħa li flimkien ikkoperajna biex niċċelebraw mill-ġdid l-Ewkaristija bħala familja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.